Malta ġiet klassifikata bħala t-tieni l-aktar pajjiż traffikus fid-dinja. Dan ġie żvelat fl-aktar Traffic Index riċenti ppubblikat mis-sit TomTom fil-21 ta' Jannar illi għadda. Ir-rapport huwa bbażat fuq dejta ta' traffiku miġbura matul is-sena 2025 illi juri li Malta kellha livell medju ta' traffiku ta' 45.1%. Dan ifisser li l-Kolombja biss kellha pożizzjoni ogħla bi 48.8%. Il-Filippini klassifikat fit-tielet post b'44.6%. Fi kliem sempliċi anke s-sitwazzjoni ta' traffiku fil-Filippini hija aħjar minn dik f'pajjiżna. Il-pożizzjoni għolja ta' Malta fil-klassifika turi il-problema ta' traffiku fit-toroq tagħna qed tkompli tippersisti. Bħala pajjiż żgħir popolazzjoni li qed tkompli tikber, Malta qed taffaċċja pressjoni qawwija fuq in-netwerk tat-toroq. It-traffiku qed jaffettwa l-ħajja ta' kuljum ta' eluf ta' persuni, partikolarment dawk li jivvjaġġaw għax-xogħol kmieni filgħodu. Skont ir-rapport it-traffiku jwassal għal użu ogħla ta' fuel, aktar tniġġis u vjaġġi itwal. Jista' wkoll inaqqas il-produttività u jpoġġi pressjoni fuq l-infrastruttura. Għal dawn l-aħħar 13-il sena il-Gvern żied kemm felaħ il-popolazzjoni u ma nediex pjan ċar għat-trasport tal-massa, tant li fl-aħħar budget li suppost kellu jkun l-aqwa wieħed fl-istorja ta' Malta tefa' kompletament fil-ġemp din il-problema kbira ta' traffiku.